Grazzi raħal ġdid, grazzi ħafna. Grazzi lilkom kollha li qed tattendu llum daw kollha li jinsabu magħna hawn ħafna minnhom minn Santa Lucia, minn Ħaltarxtien, mill-Fura, mill-Marsa u oħrajn lokalitajiet oħra bħal Kottonera li jinsabu magħna llum b'appoġġ uniku u kbir għal din il-Mastreli, l-aħħar Mastreli organizzata f'din il-kampanja elettorali sabiex għada mbagħad nagħlqu bil-kbir f'Taqali. U ekku daqs ftit minuti oħra nagħtu bidu għal din ix-xandira diretta. Illum ħadkun qed tixxandar live dan ħin stess fuq it-televiżjoni u fuq il-medja soċjali tal-partit. Sinjuri, tajjeb li nsellmu lit-telespettaturi kollha li qed iseguna live bħalissa ċabċipa minn raħal ġdid din il-folla kbira li ngħaqdet magħna il-lejla. Onestament ninsab emozjonat bl-ammont kbir ta' nies li qed jattendu f'din l-attività tal-lejla. Grazzi lilkom il-koll u grazzi lilkom li qed isseguna live bħalissa fuq it-televiżjoni u fuq il-medja soċjali tal-partit. Il-Prim Ministru qalb it-tfal ukoll, qalb in-nies, qalb il-familji Maltin u Għawġin. Momenti mill-isba li qed nesperjenzaw f'din il-kampanja elettorali. Momenti spontani li għamlu din il-kampanja unika.
Nieħu l-opportunità li nfakkar il dawk li t-segwuna mid-dar sabiex għada jinaqdu magħna għall-aħħar u l-akbar attività illi għandna f'din il-kampanja elettorali. Ser issir fit-tinda tal-MFCC ta' Għali, tistgħu tiġu billi tużaw it-trasport organizzat minn diversi kumitati lokali li l-Partit Laburista qiegħed jorganizza għal-għada, jew inkella tistgħu wkoll tużaw it-trasport pubbliku tagħkom, trasport privat tagħkom. Hemm numru ta' parkeġġi fejn intom tistgħu tipparkjaw u faċilment tkunu magħna. Fis-sitta ta' flaxija ser ikonna dan il-mass meeting concert li ser jagħlaq din il-kampanja elettorali. Is-saħħa lil Maltin, raħal ġdid wara l-Prim Ministru Robert Abela. Il-fatt tajjeb li nfakkar li għada għanna show spettakolari ta' sija u nofs mużikali li f'pajjiżna rajna ftit bħalu. Għanna talent uniku flimkien ma' orkestra ta' 45 mużiċist, id-dwal, l-effetti speċjali, il-palk u dak kollu li ħatkunu qegħdin issegwu u tesperjenzaw magħna ser tkun esperjenza li żgur ser tibqgħu tiftakru. Għalhekk għada importanti ħafna li tkunu magħna, tinaqdu magħna u tgawdu l-ispettaklu illi għandna għalikom. Min ġdid infakkarkom ukoll l-importanza li nhar is-sibt li ġej intom li qed issegwuna tagħtu il-vot tagħkom lil kull kandidat f'isem il-Partit Laburista mill-1 sad-9 f'dak li għandu x'jaqsam ma' elezzjonijiet ta' Parlament Ewropew u n-numri u kandidati rispettivi f'dak li għandu x'jaqsam ma' il-Kunsilli Lokali, l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali li għanna matul Malta u Għawdex kollha. Dan huwa il-Partit Laburista li jemmen f'kulħadd, jemmen fiż-żgħażagħ li mhux biss tom il-vot ta' 16-il sena, imma anke din id-darba jistgħu wkoll isiru sindki, viċi sindki u anke jistgħu jikkmandaw u jmexxu il-lokal li huma jgħixu fihom. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lidja Abela. Hawnhekk merħba mill-isbaħ, merħba mill-isbaħ fraħal ġdid. Dawn huma l-momenti, il-qofol.
wasanna kważi fl-aħħar. Merħba lilkom Maltin u Għawċi li tinsabu magħna hawnhekk f'Raħa Ġdid. Wow, x'emozzjoni! Jiena dana Raħa Ġdid minkejja li mex tul ħajti kollha imma huwa pajjiżi għaliex l-ewwel snin ta' tfulija tiegħi kienu propju hawnhekk f'Raħa Ġdid. U allura gburi li jiena Pawlis, gburi li jiena minn Raħa u kollha tan-naħa ta' dawn l-inħawi li tinsabu magħna llum. Aħna kburin bikom kollha kemm intom. Nagħtu bidu għal din l-attività billi nagħtu merħba kbira lill-kandidati li jinsabu qegħdin jikkontestaw għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista. Claudetta Bella Baldacchino, Daniel Attard, Clinta Zoppardi Flores, Jesmond Bonello, Thomas Bajada, Steve Ellul, Jasmine Marshall, Maria Sara Vella Gafa u Alex Aġus Saliba. Kolla minn moħħi llum. Awnu. Il-kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsillu Lokali f'isem Raħa Ġdid huma dawn. Aġus Attard Melanie. Arqueiros Yvonne. Camilleri Neville. Ketkuti Alexander. Conti Dorin. Grima Dominic. Lynch Darren. Patch Noel. Silvio Jason. Pjaċir tiegħi li nilqa għall-ewwel messaġġ il-lejla fl-aħħar Masreli hawnhekk f'Raħa Ġdid lill-President tal-Partit Laburista l-Avukat Ramona Attard. Grazzi. U 3 ijiem qabel nivvutaw ngħidilkom grazzi ta' din il-kampanja elettorali li għamilna u għexna flimkien. Grazzi tal-li għal darboħra u rejna xi sarra fil-Partit Laburista. U rejna kemm minkejja kollox, minkejja l-provokazzjonijiet, minkejja l-kliem ta' mibeda, aħna bqajna iffukati, inwaslu il-messaġġ tagħna, messaġġ ta' mħabba lejn il-Maltin u Għawċin kollha. Kemm għexna mumenti sbieħ, però għalija l-aktar mument li f'din il-kampanja nibqa' nos huwa meta rċevejt ritratt ta' tarbija, ritratt ta' John li twieled bl-IVF. John għalissa ma jistax japprezza kemm kien ta' kuraġġ għalija fil-wasla tiegħu. Ma japprezzax kemm tħabtu ommu missieru sabiex jasalu, kemm ħabbewh minn qabel. U aħna fil-politika li għamilnija possibbli li John jitwieled f'pajjiżna, l-aspirazzjoni tagħna, l-aspirazzjoni tiegħi ser tkun li John jgħix f'Malta sabiħa, Malta li jkollha ħafna opportunitajiet. U bħala ta' 3 tfal, kif nista' ma naħdimx b'saħħti kollha biex li 3 tfal tiegħi inħallilhom pajjiż sod li fih jistgħu jgħixu ħajja ta' kwalità. U wieħed mill-ftit breaks li ħadd f'din il-kampanja elettorali kienet meta t-tifla tiegħi il-kbira Stella għamlet il-preċett is-siġġiewi. U kemm ammirajt żewġ ommijiet li għaddejjin bit-trattament tal-kanċer u li t-tfal tagħhom ukoll qed jagħmlu l-preċett. Waħda minnhom Ruth tkellmet waqt attività taħt it-tinda fl-imqabba.
Għaltinna li qed tiġilet għalija u għatlet u lieda. Kemm ammirajt lil Ryan li tkellem waqt attività politika oħra kien dipendenti mid-droga, ħaseb fuq is-suwiċidju. Iżda hu rriforma ruħu għax ma rridx li ħalli l-ibnu bla missier. U Ryan mhux tal-li rebaħ din il-ġlieda, tal-li llum il-ġurnata jippromovi l-arfin dwar is-saħħa mentali. Dawn l-ommijiet u l-missirijiet mhux politika partiġana jridu tal-aħna u l-huma, imma politika li tindirizza ħtiġijiet tagħhom, li tieħu ħsieb il-kura tagħhom b'xejn fil-waqt li ngħinuhom fl-edukazzjoni ta' wliedhom. Kemm kien mument ta' ferħa lija meta rajt tifla ta' ħabiba li naf taqbeż u tom wara li fieqet mill-lukemja. Dik it-tifla, omma u missiera n-nanni tagħha, mhux il-politika tal-aħmar u l-blu interessom. Iżda rrid ikollhom moħħhom mistrieħ li la tikber din it-tifla tkun tista' ssir sit ta' dara. U għalhekk ferħu meta ħabbarna l-iskema New Hope biex jidħol il-gvern bħala insurance għal min ikun marit bil-kanċer. U mhux ferħu ma biss. Kemm fraħtint Prim Ministru meta daħħalna dawn il-miżuri, l-iskema Hope, l-IVF b'xejn u issa tnaqqis tal-lista ta' stennija bisħobija mal-privat. Dejjem sibtek biex tifhem, iżda aktar minn hekk dejjem sibtek biex twettaq. Grazzi da dan, Prim Ministru. Is-sabiħ tal-politika mhuwiex li ninagħlqu fina nfusna, iżda li nbidlu il-ħajja tan-nies, nbidlu lil pajjiżna. Ma nkunux superviva, hawn min qed jgħidilna stennejt aħjar minn għandkom, stennejt aktar minn għandkom. Ma nħarsux in-naħa l-oħra lejn dawn in-nies. Anzi, jiena u sħabi ngħidulkom iva ser inkunu aktar u aħjar għalikom. Saħħuna bil-vot tagħkom fit-8 ta' Ġunju. Jiena rrid pajjiż li jwettaq ġustizzja imma mhux persekuzzjoni politika. Kemm baqalna x'namlu mela ninħlew fil-vendikazzjonijiet, ejja qatt ma naċċettaw li fih danna nagħmlu gwerer qattisa kontra nies li ma jaqblux magħna. Mela din il-ġimgħa jien tkellimt fuq il-falsità ta' Peter Aġus. U n-nies jindunaw ta' kien hemm persuna li kienet timmilita ħafna fil-Partit Nazzjonalista kitbit li hekk fuq messaġġ u se naqra. Kemm provajt naħdem mal-Partit Nazzjonalista. Qalu kontrija u kontra r-raġel tiegħi. Klikka ta' velenu, lil nagħmlulna ħajjitna nfern, gambetti u l-sin ħażin biss lajna minn għandhom. Illum il-bot minnhom ħadna r-ruħ u la sabtunna l-bib f'wiċċna fl-aħħar laqnijulhom aħna. Ħasbu li ser imbaxxu rasna lihom jekk joqogħdu jsaqtuna, sa ma nagħlaq il-bib tagħna u rrealizzaw li pupazzi tagħhom ma jagħmluniex. Nies kattivi, folots, klikka żgħira li ħonqod partit. Il-ħasra li l-establishment diffiċli jaraw in-nies, dawn trid tkun mort kontra xi ordni tagħhom biex tibda tħoss u tara kif jaħdmu. Lil din il-persuna, lil familja tagħha ngħidilha huma lqulkom il-bibien, aħna niftħuhulkom bera. Bis-saħħa tal-vot tagħkom aħna niġġieldu kontra l-establishment, kontra kwalunkwe klikka ta' velenu, għax il-velenu tiġġieldu bl-imħabba. U aħna nwedukom li din ser tkun l-unika arma tagħna. U iva, lil minu kattiv ħanifqulu, lil minu fals ser nikxfuh. Bħalma kxifna lil Peter Aġus. U x'wieġeb meta panikja minflok skuża ruħu man-nies tas-siġġiewi li ppersegwitawhom. Kien fals ta' natur tal-uffiċċju fej prova jbella ħilna li joqgħod hemm mingħajr friġġ imqar b'naqażajr ikel, jieħu kafè fit-tazzi tal-kartun u qassodda hemm. U minn fuq għalli jien jinteressani fejn jorqotu. Aħna l-partit li qatt ma interessana ħadd fejn jorqod jew ma' min jorqod. Sepu wara kemm jinteressana minn Peter Aġus.
Mela aħna bħalkom, aħna leġislajna biex kulħadd iħobb lil min irid, jgħix kif irid biex ma jibqax jgħix fl-ipokrezija. Miskom tistħu, tellajtu nies vulnerabbli b'kanċer, diżabilità, vittmi ta' violenza domestika, nies li kienu qed jorqdu f'garaxxijiet jew karazzi, nies li jqogħdu siġġiew istess żgur mhux ser jinbidel il-vot tagħhom. Tellawhom il-qorti. U mhux qed nitkellem hekk b'mod politiku, lil dawn in-nies jien kont magħhom il-qorti. Kellimt lil kull wieħed u waħda minnhom, naf min huma. U naf x'fisser għalihom li għadu jtellawhom il-qorti, li ma ħallewhomx jivvutaw fejn ser imorru jgħixu. Bir-riżultat li spiċċaw uħud minnhom b'investigazzjoni għax qalbu l-ID card f'post li qed idaħħlu l-amara fih biex imorru jqogħdu fih. Ifhmuni fuq din però, il-kwistjoni mhijiex fejn ser jivvota Peter Aġus, imma l-ipokrezija grassa tal-Partit Nazzjonalista kollu kemm hu. Lil dawn in-nies li tassiġġiew ngħidilhom tibżawx minnhom. Tibżaw minn xejn, hemm aħna hemm għalikom. Mhux ser inħallukom waħidkom. Kelmuna, kelmuni u niddefendikom jien minn mal-awtoritajiet. Tgħid mhux saħallukom waħidkom kemm huma folot soħra. Roberta Metsola. Għax hekk jaqblilha barra minn Malta tgħid li jifavur l-abort, għax hekk jaqblilha sintenti għall-karriera tagħha barra, tiġi Malta u tgħid li jikontra l-abort. Dik falsità. Iktar minn hekk din turik kemm dawn ma tista' tavrom qatt lil dawn in-nies. Il-Partit Laburista l-unika ta' onesta, anke fid-diskussjonijiet ta' policies, għax magħna tafu fejn qegħdin. Diskussjoni dwar l-eutanazja, surrogacy, id-drittijiet riproduttivi tan-nisa u l-età tal-kunsens jekk għandix imbaxxuha kif saħqet il-qorti. Dawn id-diskussjonijiet maturi li hemm bżonn fil-politika. Mela l-falsità ta' Bernard Grek, Metsola u sħabhom. Kulħadd jaf jipriedka ta' kemm kienu jħabtu fuq sidierhom kontra l-IVF MPs tal-PN. Kemm kien hemm minħabbat sidru kontra l-liġi tad-divorzju, kemm kien hemm minħabbat sidru tkellem kontra l-liġi għaż-żwieġ ugwali biex persuni tal-istess sess ikunu jistgħu jiżżewġu u jadottaw. Imbagħad tara x'jagħmlu fil-ħajja tagħhom u tistaqsi jekk humiex l-istess nies. Ma rridx li ngħix f'Malta tal-falsità tal-Partit Nazzjonalista. Irrid Malta onesta, mhux ferpetta, imma tal-inqas taf fejn qiegħed ma' min imexxi. Dik it-tip ta' Malta li rrid lill-uliedi jgħixu fiha. Kemm baqalna x'namlu, tuna vot b'saħħtu u xejn ma jaqtalna qalbna. Għadu vot b'saħħtu lil Robert Abela biex flimkien warajh inwettqu l-bidliet li hemm bżonn għall-Partit Laburista u għal pajjiżna. L-għaqda kienet dejjem iċ-ċavetta tas-suċċess tagħna. L-isfidi mhux biss selebnihom imma saħħewna. Saħħew lilna l-isfidi u komplew isaħħu lil Robert Abela. U għalhekk nhar it-8 ta' Ġunju Robert Abela ħaqqu vot b'saħħtu mill-Maltin u l-Awċin kollha. Ejja nagħlqu bil-kbir din il-kampanja elettorali. Ejja nintaqgħu għada fl-MFCC ta' Qali, aħna attivitajiet mimlijin enerġija nagħmlu, mhux mimlijin dejja. Nintaqgħu kollha together in concert għada fis-6:30 ta' filgħaxija. Grazzi ħafna.
Grazzi lill-President tal-Partit Laburista, l-Avukat Ramona Attart. Nistieden għat-tieni diskors id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista, il-Perit Daniel Mikallef. Grazzi. Nibda dan l-intervent bil-insellem il-memorja ta' ħabib tagħna Salvo Muscat, missier l-ex Prim Ministru u ex mexxej tagħna Joseph Muscat. Nagħti l-kondoljanzi lill-familja kollha, il-Joseph, il-Lommu Grace, Michelle, Etwal, Soleil. Aħna magħkom f'dal mument tan diffiċli għalikom. Kuraġġ. Grazzi raħa ġdid, grazzi minn qalbi ta' din il-merħba sabiħa. Raħa ġdid iġib li ħafna memorji ta' meta kont tfal għand in-nanna Tonjetta Wisfel, Arcade Street. U għalkemm il-bejta tiegħi tinsab mis-saqqajja l fuq, ngħid li hawnhekk f'Raħa ġdid u magħkom il-Pawlisti iħossni home ukoll. Ħbib tiegħi qegħdin biss 3 ijiem il-bogħod, prattikament 70 siegħa oħra, li fihom dawk li għadhom mhux konvinti ser jagħmlu irridu jiddeċiedu jekk jieħdux id-deċiżjoni huma jew iħallu f'idej ħadd ieħor. Naħseb li intom li qegħdin hawnhekk konvinti x'ser tagħmlu u x'hekk. Imma daqstant ieħor konvint li kull wieħed u waħda minnkom taf b'imqar persuna oħra li sa issa deċiża li nhar is-sibt tibqa' d-dar. Jew li saħansitra għadha ma ġabritx il-vot u li għandha ċansa nofs il-lejl ta' għada biex tagħmel dan. Ix-xogħol tagħna kollha kemm aħna f'dawn is-70 siegħa huwa li naħdmu flimkien sal-aħħar minuta biex nikkonvinċu imqar persuna waħda fil-familja, fuq il-post tax-xogħol, il-ġirien u ħbieb tagħna sabiex jingħaqdu magħna u nagħtu vot b'saħħtu ta' fiduċja li tmexxija tal-Prim Ministru Roberta Bela. Nhar is-sibt huwa ċans li jintbagħat messaġġ mill-poplu x'tip ta' tmexxija jrid, x'direzzjoni jrid għall-pajjiż. Iċ-ċans li jmiss imbagħad jasal 3 snin wara. Sta għalikom jekk tridux lil ħadd ieħor jerfa' rasu u jagħmel aktar arja milli diġà jagħmel, jew ix se mmorru nagħtu vot b'saħħtu ta' fiduċja għal kandidati sħabna li ilhom ġimgħat, xhur, ġranet u li jaħdmu għal dan il-jum ta' 8 ta' Ġunju. Ħadd ieħor smajtuh medi fil-gwerer qaddisa. Aħna ma nafx innotajtux, ma anka l-innu tagħna jgħid l-oppost eżatt. Aħna nissuktaw fil-ħidma mbierka u mhux fil-gwerer qaddisa. U hekk ser inkomplu nagħmlu. U li l-inmel ħafna numri u spekulazzjonijiet għada stennew sal-surveys u teoriji. Ikun hemm minnkom min jistaqsini imma siġġijiet kif taħseb illi jiġu. U jiena nwieġeb dejjem l-istess. Żewġ elezzjonijiet ilu l-MPs il-Partit Laburista rebaħhom bi 33,000 maġġoranza. Ir-riżultat kien dak ovvju ta' 3 bi 3. Aħna ser nibqgħu naħdmu sal-aħħar minuta. Imbagħad niġġudikaw ir-riżultat għabbażi tal-fiduċja tal-elettorat kif dejjem għamilna u nirrispettaw il-verdett tal-poplu. Dal-partit twilet mill-kotra u rridu nassiguraw li jibqa' dejjem hemm mal-kotra.
l-esponenti nies bħali bħal sħabi imorru jiġu l-lum jien għada jkun hawn ħaddieħor. Importanti li jkun hekk għax kruċjali li nibqgħu niġġeddu dejjem b'mod kontinwu. U r-realtà sabiħa li għandna hi li dan il-partit huwa mimli talent, mimli żgħażagħ lesti dejjem biex iżidu s-sem tagħhom, ħarsu lejn il-kandidatura tal-MPs, ħarsu lejn il-kandidatura tal-kunsilli lokali u taraw l-ammont ta' talent u l-ammont ta' żgħażagħ li resqu l-qoddim biex jagħtu s-sem tagħhom. Isir kemm isir progress l-isfidi ser jibqgħu. U għalhekk li l-missjoni ta' dan il-partit tibqa' ħajja u rilevanti. Imma l-missjoni tagħna tibqa' ħajja diment li l-kotra tibqa' tħoss li l-partit huwa id-dar tagħha, il-familja tagħha, il-vuċi tagħha u t-tarka tagħha kif nemmen li kollna dejjem fl-aħħar snin. Il-partit mhuwiex il-kwartieri, jew il-gazin, jew x'individwu. Il-partit huwa intom, il-partit huwa aħna kollha kemm aħna u twemmin li jġibna l-kol flimkien. Min għandu rwol, min għandu ieħor, u l-kol flimkien naħdmu għall-istessan. Għalhekk kif jgħid il-Prim Ministru, l-aħna huwa ferm u ferm u ferm akbar mill-jiena. Nhar is-Sibt kull votant ser jibgħat messaġġ differenti bl-għażla tiegħu. Jien din l-għażla naqsamha fi tlieta. L-ewwel għażla ser nażlu x'tip ta' tmexxija rridu fil-komunitajiet tagħna, il-kunsilli lokali. Għattajt l-aħħar xhur niltaqa' ma' mijiet ta' persuni mingħajr ħafna daq ta' trombi. Għandna kandidatura b'saħħitha ħafna f'kull lokal, nies ta' esperjenza, oħrajn ġodda, ħaddiema, professjonisti, żgħażagħ, studenti, anzjani, taħlita rappreżentattiva tas-soċjetà kollha. Ħanaqsam xi ħaġa magħkom li mettam kien imma. Ma tal-xhur li għaddew kien hemm numru ta' stanzi fejn avviċinawni kandidati u saqsuni imma l-elezzjoni fil-lokal tagħna ħassir. U l-ewwel darba bqajt naqra maħsud meta saqsewni hekk u qedtilhom għalfejn qed tistaqsu. Qalu li għax avviċinani it-tali u qalli jgħidlu tal-partit tagħkom toħorġux aktar kandidati qegħdin 5-2 qegħdin tajjeb ma ssirx elezzjoni u noqogħdu komdi. L-ewwel darba ma tantx tajt każ. It-tieni darba tajt ftit aktar. It-tielet, ir-raba', l-ħames, seba' darba bdejt ninkwieta taw ġejja xi logħba bħal Marsa u ż-Żejtun. Minn fejn kienet ġejja ma nafx u f'dan l-istadju mhux importanti. Imma minn beda jsaqsini bdejna wieġbuh b'mod ċar. Il-Partit Laburista jrid li jsiru l-elezzjonijiet kullimkien. U ħanaħdmu l-elezzjonijiet isiru kullimkien. Aħna ma nibżawx mill-verdett tal-poplu, anzi rriduh u nirrispettawh. Għalhekk dik l-ewwel għażla li għandna. Ir-rappreżentanti tagħna fil-kunsilli lokali u nħeġġiġkom tagħtu l-appoġġ kollu tagħkom lill-kandidati kollha u meta ngħid kollha imlew kull kaxxa fuq il-lista tal-Partit Laburista tal-lokal fejn tgħixu biex nuru l-apprezzament tagħna lejn dawn it-381 kandidat li resqu l-qudiem biex jagħtu s-servizz tagħhom għall-komunitajiet tagħna. It-tieni għażla hija dik tal-membri parlamentari Ewropej. Aħna bħala Partit Laburista ċari ħafna, manifest b'10 prioritajiet li jduru ma' 3 prinċipji ewlenin. Malta l-ewwel f'kull ma nagħmlu u nipproponu l-interessi tal-Awċin u l-Maltin jiġu l-ewwel u qabel kollox. Malta leħen ta' paċi, kontrarju ta' ħaddieħor nibqgħu naħdmu għal paċi f'kull rokna fid-dinja. U sodi ma' dak li nemmnu fih, laqqas jekk inkunu waħedna ma jimpurtax, aħna nibqgħu sodi ma' dak li nemmnu fih. U jekk irridu rappreżentanti li jġibu dan kollu l-ewwel li jippromovu l-pajjiżna mhux ikkasbruh ma' kull ċans li jkollhom, għandkom 9 kandidati formidabbli, ejja ntuhom l-appoġġ nhar is-Sibt u nivvotaw mill-1 sa' 9
kollha kemm huma. It-tielet għażla. It-tielet għażla li ser nagħmlu nhar is-sibt hija x'messaġġ irridu nibagħtu. U dal-messaġġ joħroġ miż-żewġ għażliet li kont qed nitkellem dwarhom qabel. Jekk irridux nagħtu ċans lil min irid il-poter akkosta kollox jerfa' rasu, jew irridux nagħtu vot ta' fiduċja b'saħħtu l-tmexxija ta' Roberta Bela. Roberta Bela, our Prime Minister, infakruhom. Il-gvern mhux ser jinbidel wara 8 ta' Ġunju, veru. Imma l-messaġġ li inti li tixtieq tibgħat x'inhu? Ħansaqsik ftit domandi. Lil min trid responsabbli minn saħħtek? Il-Adrian Delija jew il-kirurgu ġewwa Etienne Bela? Responsabbli mill-ġustizzja l min tippreferi? Il-Kerela Kolina jew il-Jonathan Attard? Mit-toroq u l-proġetti il-min trid responsabbli? Il-Joe Giglio jew il-Chris Bonnet? Mis-sigurtà ta' pajjiżek il-min trid responsabbli? Il-Darren Karabot jew il-Byron Camilleri? Trid tibgħat messaġġ li trid lil Beppe Fenakadami jirrappreżentak barra minn pajjiżna? Jew trid lil Lian Borg jirrappreżentak barra minn pajjiżna? Il-finanzi ta' pajjiżek fidej min tridhom? Fidej Graham Bencini jew fidej Clyde Caruana? L-enerġija u l-qalb ambjentali fidej min trida? Fidej Ryan Callusi jew fidej Miriam Dalli? U fi Brussell, il-min trid jiddefendi l-interessi ta' pajjiżek? Il-Roberta Metsola, Davis Kaza u l-bravi ta' madwarhom, jew lil-Tim Malta, it-tim formidabli li għannaw. Tim Malta li jiġi bil-pajjiżna l-ewwel qabel kollox. U ejja nkunu ċari. X'messaġġ trid tibgħat dwar it-tmexxija tal-pajjiż? Lil min trid fit-Tmun ta' Kastilja? Lil Bernard Grek jew lil Roberta Bela? Is-saħħa fidejk niltaqgħu għada ta' qali. Grazzi minn qalbna lid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit il-Perit Daniel Mikallef. Kampanja immens sabiħa li bla dubju ta' xej ma tantx inħobbu nħarsu lura, ma biex nirringrazzja ħanħares lura billi ngħid grazzi lil daw kollha li b'xi mod jew ieħor kienu parti minn din il-kampanja. Daw kollha li ramaw, tinet, stages, dwal, sound, preżentaturi kollha, tekniċi ta' wan u n-nies kollha li taw b'xi mod jew ieħor securities, il-ġurnalisti ta' kull stazzjon, Grazzi tal-ħidma tagħkom minn qalbna. Grazzi minn qalbna. Wasal issa il-moment sabiex nagħtu merħba hawnhekk fra ġdid u nilqgħu għall-diskors tiegħu il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Roberta Bela. Grazzi lilkom il-koll kemm intom li ġejtu hawnhekk illejla. Grazzi talli u rejtuni l-appoġġ b'saħħtu tagħkom f'dawn l-aħħar ġimgħat u kemm kellna kampanja sabiħa, kampanja ta' laqat flimkien. Laqat li fihom iddiskutejna flimkien x'Għawdex u x'Malta rridu nwettqu flimkien għalikom. Kemm ħriġtu bidejat, kemm ġejtu l-qudiem b'inizjattivi sbieħ, kemm ħarġet l-imħabba li intom għandkom għall-lokal tagħkom, l-imħabba li għandkom għall-komunitajiet tagħkom, l-imħabba fuq kollox għall-pajjiżna.
il-ħolm tagħkom huwa il-ħolm tiegħi. Inħoss li dil-kampanja tatni saħħa ġdida, saħħa biex naħdem aktar għalikom, għal-familtkom, għal-lokal tagħkom u għal-pajjiż tagħna. Kemm ħadd pjaċir inkun fostkom, kemm seddaqt fija il-konvinzjoni illi rrid immexxi gvern għan-nies għalikom. Ħadd ieħor imbagħad, ħadd ieħor reġa' ġie qudiemkom bla pjan ta' xejn. Għax ma jimpurtax minnkom, jimpurtax biss mis-siġġu tal-poter biex imbagħad dak is-siġġu jużawh kontra pajjiżna. Ħadu gost jgħidu illi se jagħmlulkom gwerra qaddisa qalu, li se jużaw l-għodot kollha kontrikom. Anka dawk qalu illi sissa ma żardawx jużaw qabel. X'ma sejħulkomx lilkom f'dawn l-aħħar ġimgħat. Però intom minkejja kull provokazzjoni bqajtu kalmi, però bqajtu daqstant ieħor sodi. Issa il-moment li nuru aktar minn qatt qabel kemm aħna sodi u dan nuruh bil-vot qawwi tagħna nhar is-sibt illi ġej. X'ma nkunx gbur imbagħad li taf dawni nkun il-Prim Ministru tagħkom fikom tispikka s-saħħa, is-saħħa ta' min irid il-ġid lill-ajru, is-saħħa ta' min jemmen fl-għaqda, is-saħħa ta' min iħobb lil pajjiżu, jispikka wkoll is-sens qawwi ta' komunità, ir-rieda illi jkollna aktar progress illi mhux akkosta kollox le, ma progress li jwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd. Dak il-messaġġ jiena nifhmu u nagħmlu tiegħi u nagħtikom kelma illi dak li tridu intom se jkompli jseħħ. Se jseħħ għaliex dan huwa gvern tagħkom. Sentejn ilu fl-eluf kbar tagħkom tajtu l-akbar rebħa fl-istorja lil dan il-partit. L-establishment imma l-establishment dan ma kien stennieh. Kien ħaseb l-establishment illi kien beda it-triq lura l-poter sentejn ilu. Propju għalhekk imbagħad, propju għalhekk minn dak id-diżappunt ta' sentejn ilu li ħrax l-establishment ħalfu illi jaħdmu bil-mezzi kollha biex jippruvaw iferxu il-firda fostna u jxerdu l-firda. Iridu li minflok Malta flimkien niġu Malta tal-aħna u Malta tal-intom. U nsaqsikom il-kol kemm intom. Intom se tħalluhom jagħmlu dan, se tħalluhom ireġgħu l-arloġ blura, se tħalluhom jeħdulkom dak kollu li ksibtu flimkien, jew se terġgħu tkunu miegħi fit-8 ta' Ġunju pajjiżna għandu appuntament mad-destin. Appuntament mad-destin fejn jew tibda triq lura għal kif kien qabel l-2013 jew inkella tkompli triq il-qudiem lejn prosperità ġdida. Fl-aħħar snin kellna aħna f'dal pajjiż l-aqwa ekonomija fl-Ewropa, anka saħansitra waqt il-kampanja kellna konfermitek. Kellna tbassir tal-Kummissjoni Ewropea, kellna wkoll tbassir tal-IMF, kellna r-rapporti ta' Moody's u ta' Fitch Ratings, dejjem bl-aqwa tal-aqwa riżultati tkabbir ekonomiku qawwi fil-waqt illi fil-pajjiżi ta' madwarna għaw l-istaġnar. Aħna manna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Fil-waqt li madwarna dejjem qiegħda tiżdied l-austerità. Ir-raġuni li tingħata mbagħad għal dawn ir-riżultati sbieħ, ir-raġuni li jagħtu l-esperti hija
dejjem l-istess waħda, d-deċiżjonijiet u l-interventi tal-gvern. Il-miżuri li aħna kellna il-kuraġġ li nieħdu kontra kull kurrent. Ara ħadd ieħor il-kap tal-oppożizzjoni saktar kmien illum stess qal li jmessna nagħmlu bħalma isir barra. Li jekk il-kontijiet tad-dawl żdiedu barra, jiżdiedu hawn. Li wasal iż-żmien tal-awsterità u li nżidu il-piżijiet. Dik però żdajja linja ta' ħsieb li jien qatt ma lesti li naċċetta, jien qatt mhu se mmexxi gvern tal-awsterità. Jien kont għadni u se nibqa' mmexxi gvern tagħkom tan-nies. U kien għalhekk illi ġejt tantkom f'dawn l-aħħar ġimgħat u staqsejtkom biex terġgħu tatuni il-mandat tagħkom bħala Prim Ministru tal-Awċin u l-Maltin. Għalikom jien irrid nibqa' naħdem, għalikom se nibqa' nagħti saħħti kollha, għalikom se nuża l-għodod kollha. Għaliex dak li wettaqna s'issa għadu biss il-bidu. Għandna pjanċar, iva, pjanċar ta' tkabbir ekonomiku illi huwa wieħed sostnut u sostenibbli imma ffukat dejjem biex intejbu l-kwalità tal-ħajja. Iva, investiment fl-infrastruttura imma ffukat biex insebbħu u ntejbu l-ambjent. Iva, aktar support lill-edukazzjoni, iffukat biex iż-żazax tagħna jaħtfu u jkollhom l-aqwa karrieri. U mbagħad qudiemna għandna żewġ sfidi kbar. Il-qalba ambjentali u l-qalba diġitali. Sfidi kruċjali biex jirnexxilna mbagħad naslu għal prosperità ġdida. Għalhekk illi dan iż-żewġ sfidi maġġuri irridu naqilbuhom fl-aqwa opportunitajiet illi qatt kellu pajjiżna. U jekk ħadd ieħor mbagħad għadu iffissat fil-politika tal-awsterità, jien se nibqa' nemmen fil-politika tal-inċentiv. Għalhekk se nerġgħu innaqsu l-income tax għall-familji tagħna. Jien nemmen fikom, konvint li bil-kapaċità tagħkom se waslu lil pajjiżna f'livelli ġodda. Imma biex dan iseħħ għandna bżonn nivvotaw flimkien. Fit-8 ta' Ġunju irridu nibatu sinjal ċar. Se tibqgħu parti minn din l-istorja ta' suċċess, se terġgħu tkunu warajja. Mela lajfa ejja nitilqu minn hawn ban wieħed naf kemm ġaħdimtu għal Malta flimkien. Imma ma nistgħux nieqfu issa. Għandi bżonn li tagħmlu flimkien miegħi sforz ieħor kull wieħed u waħda minnkom fadal biss ftit ħin biex nilħqu lil dawk il-ħafna illi għadna rridu ninkonvinċu. Għaliex iva sfortunatament il-populiżmu u n-negattività jwaslu biex uħud iwarbu l-interess li qabel kellhom fil-politika. Aħna irridu nitkellmu dwar ir-riformi kbar illi għandna qudiemna l dan il-pajjiż. Fl-istess ħin mbagħad min qed jipprova ibellaħħa illi dan il-partit igawdi minn vantaġġ kbir u allura m'hemm bżonn illi twieġbu għas-sejħa tagħna. Huwa d-dover tagħna li lil dawn kollha nikkonvinċuhom illi l-vot huwa dritt wisq importanti u b'saħħtu biex jinħela. Ejnu lill-kandidati tagħna waħedna biss mhux se naslu. Fidejkom is-saħħa, itilqu minn hawn u konvinċu lil sħabkom. Ftakru illi vot li mhuwiex se jintefa' għall Partit Laburista huwa vot għall-establishment. Kull vot li mhux se jmur għall kandidati Laburisti huwa vot biex jibda jitraġġa l-arloġġ blura.
imxejna wisq il-qoddim biex issa namlu pass lura. Il-futur qoddimna huwa wisq sabiħ biex minflok immorru għal-passat. Mela, jekk temnu f'Team Malta, erġgħu isilfuni il-fiduċja tagħkom, erġgħu għatuni mandat b'saħħtu, jien nemmen fikom, erġgħu emnu fija, is-saħħa fidejkom, is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin. Sinjuri, il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Roberta Vela flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lidja Vela qed jistidnukom sabiex għada tkunu magħna għall-aħħar u l-akbar attività mill-MFCC ta' Qali. Għada l-appuntament mal-familja Vela fis-6 ta' flaxija l-qoddim. Grazzi raħal ġdid, il-lejli tajb il-kulħadd. Għal darbohra. Together in concert. Il-ħamis 6 ta' Ġunju fis-6 ta' flaxija. Fl-MFCC ta' Qali.